Il-ġlida kontra l-marda tal-kanċer għandha tkun waħda ta' poplu wieħed maqut u b'kuxjenza minkejja żminijiet diffiċli li wieħed ikun għaddej minnu. Dan kien l-appell ewlieni tal-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri meta kien qed jipparteċipa f'konferenza nazzjonali fil-Jum Dinji kontra l-Kanċer. Fil-preżenza fost l-oħrajn tal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, Stephen Spiteri nnota li din il-marda tista' tgħid li tolqot lil kull familja għax tista' tgħid li kulħadd għandu xi membru tal-familja jew xi ħbieb li ntlaqtu mill-kanċer. U għalhekk li hu importanti li daw kollha milquta mill-kanċer jingħataw l-appoġġ kollu meħtieġ, fosthom anke l-appoġġ psikoloġiku għal dawk qrib il-pazjenti. Stephen Spiteri esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal mod kif l-screening dwar il-kanċer tas-sider kien suċċess sa minn meta dan is-servizz beda fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Għal daqstant u bl-istess mod, l-Oppożizzjoni qed tappella biex fil-futur qrib jiżdiedu l-proċeduri ta' screenings għal kanċer li jista' jolqot partijiet differenti tal-ġisem.